Jifirni ħaġa sabiħa li ninsabu għaw barra fil-prezenza ta' Omna Marija tal-Grazzja. Ġejna minn diversi nħawi, mill-bista ħazzabbarni nħabuħa ta' Malta. Edin għawa fostna mill-jom grazzjuża tagħna sabiex nħarsu leha fis-sessi nitolbuha. Kwatandu bżonnijiet tiegħu, ix-xewqat tiegħu, forsi t-toqol tiegħu wkoll, nħarsu leha u nitalmu minna fil-ġarret hija s-salib ukoll. Se nagħmlu xi mumenti żgħar ta' talb wara li jindaqqu n-nijiet Marjani ħalli bekk li tal-lejla tkun okkażjoni sabiħa soċjali ta' fer u fl-istess ħin li tħalli impatt fuqna. Meta nifilqu minn hawnhekk il-lejla nkunu aħjar milli ġejna. Sinopti ieħor ukoll se ssir il-ġabra tas-soltu minn diversi helpers tagħna sabiex bekk aħna ngħinu kunna preżenti u tsontiru anke isfel l-ispejjeż tal-festa tagħna. Ta' kull festa li titlob ħafna spejjeż ta' jipritejnuna ħalli ntaffu kemm jista' jkun minnha. Grazzi ħafna lil kulħadd.
u din il-ġbija ta' Anna Marija. Slim għalik inselmulek from qalbna. O Sultana, Om tal-Grazzja Marija, Om tal-ħnina, kun int maħna wlidek, ħajja u ħlewa fl-imrar u dbatija. Tama tana mil-ġdid intellulek, slim għalik xempju ħaj ta' qdusija, lilek najtu biex mibnek tħabbibna, għaliex aħna biħlas l-ewwel ħtija. Turufnati ninsabu f'dil-ħajja u li teva u rrita tal-em lilek aħna li tniedu om ħelwa nibku nolfqu xortina sakemm. F'dan il-wiet insibuk ħlewa u faraġ min ta' dmuħ del kefrija neħħilna. Ejja mmela fawwara tal-grazzja avukata id-defendi illum lilna. Għal daw it-tlet talbiet osra se nwieġbu għatina l-imħabba u slim tiegħek. Idu fl-imkien għatina l-imħabba u slim tiegħek. O Marija, kun mal-familji tagħna sakemm sabiex bħalek jarfu x'inhi r-rieda ta' tibnek Ġesu u jwettquha ħajibqgħu dejjem aktar maqudin bejniethom fl-imkien. Għatina l-imħabba u slim tiegħek. O Marija, kun mas saċerdoti tiegħek ħalli jkunu ta' għajnuna għal poplu li jibnek feda b'demmu billi saħħuh bil-kelma u l-Ewkaristija. Flimkien, għatina l-imħabba u slim tiegħek. O Marija, kun mal-poplu ta' din il-parroċċa li qed jiċċelebra l-festa fġieħek sabiex jagħti każ dejjem aktar ta' ħuqna li għandhom bżonn kull forma ta' għajnuna. Flimkien, għatina l-imħabba u slim tiegħek. Flimkien, slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frat tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, tlopalina mit-irbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ħajnda issa l-innu tal-inkoronazzjoni tas-Sur Mas Lorenzo Gallia.